Show me your face, Lord. Show me your face. And then gird up my legs that I might stand in this holy place. Il-mistoqsija fundamentali fil-qalb ta' kull bniedem hija x'hemm f'qalbek. L-Iskrittura titkellem ħadtek fid-deżert biex nara x'hemm f'qalbek. Il-qalb, is-sors tal-emozzjonijiet, is-sors tal-feelings, is-sors tal-biżat, is-sors dak li joħroġ minn ġol bniedem, li jirrevela mhux biss minn aħna, jirrevela minn nistgħu nkunu. Ir-Randan huwa proprju dan iż-żmien. U kull sena fil-mixja tagħna lejn il-għid, fil-mixja tagħna biex aħna nġeddu l-mamudija tagħna dik le li rridu ngħidu lid-dnub, lix-xewqat, lix-xitan, lit-toroq kollha li jneħħulna il-għena vera u li jiva lil dan Alla li ġie biex jirrevela lilu nnifsu li huwa kelma fuq il-mewt u fuq id-dnub. Dan iż-żmien tar-Randan nibdew dejjem b'dan il-ħadd li fih aħna wkoll niġu mistoqsija din il-kelma x'hemm fil-qalb tiegħek. Huwa żmien fejn fina qed issir operazzjoni. Bħal kull bniedem li fil-qalb ħajamel operazzjoni għandu bżonn li jgħaddi minn żmien ta' preparazzjoni, minn żmien li fih ma jikolx, minn żmien li fih jaqaf mix-xogħol, minn żmien li fih ibiddel ir-ritmu tal-ħajja propju biex iħalli din l-operazzjoni teffettwalu il-ħajja kollha tiegħu. Dan hu żmien tar-Randan u f'dan l-ewwel ħadd din il-mixja li fiha qed nagħmlu qed niġu msejħa l darb'oħra biex nikbru. San Grigor ta' Nizza jgħid l-akbar dnub huwa li ma tikbirx. L-akbar dnub huwa li fil-ħajja tiegħek inti teħel. U għalhekk f'dan l-ewwel ħadd il-Knisja toħodna propju fid-deżert, fil-post tal-baħħ. Fil-Bibja il-kelma deżert hija midbar, hija dabar li minna ġejja l-kelma midbar, hija l-ispazju vojt fejn jista' verament ikun hemm l-eku tal-kelma. Aħna għandna bżonn fil-ħajja tagħna li jkollna spazju vojt. Aħna għandna bżonn fil-ħajja tagħna u aħna ma rridux għax ħajjitna hija mimlija daqskemm mimlija u mat-toroq li fihom aħna ngħixu. Ħajjitna ħafna drabi għaddejja minn żmien ta' frustrazzjoni, minn filgħodu sa filgħaxija, il-mobile doq, mill-istorbju li nirċievu, mill-istorbju tan-nies li għandhom bżonn xi ħaġa minna, minn neċessità ta' tfal, tax-xogħol, tal-ġenituri. Aħna ħafna drabi qegħdin f'roller coaster. U allura dan iż-żmien tar-Randan l-ewwel ġurnata ta' dan il-ħadd, ta' dan l-ewwel ħadd ta' dan iż-żmien joħodna fid-deżert, fil-post ta' silenzju, fil-post li joħodna għall-essenzjali, fil-post li joħodna għall-mistoqsijiet fundamentali, fil-post fejn lilna idaħħalna f'self-awareness, fil-bżonn li aħna wkoll naħsbu min ma jaħsibx qatt ma jista' jieħu deċiżjoni. U allura aħna wkoll rridu f'dan id-deżert, Ġesu Kristu wkoll imur għal 40 ġurnata fid-deżert. Qed naqraw il-Vanġelu ta' San Mark, tal-Vanġelu mill-isbaħ li joħu l-Ġesu propju f'dan id-deżert biex jagħmel id-deċiżjoni fuq il-missjoni prinċipali ta' ħajtu. F'din l-interjorità fejn hemm il-biża', fejn iffaċċja l-ansjetà, fejn iffaċċja l-ġrieħi profondi li hemm ġo fija u l-ħafna vuċijiet li lilna jiddeterminaw u jistgħu ikissru l-ħajja tagħna, fid-deżert aħna wkoll nitalmu nisimgħu. Huwa biss min hu kapaċi jisma' li hu kapaċi jaħseb u allura li jkun kapaċi iħobb. Ftit ilu f'Sanremo kien hemm preżentazzjoni ta' Giovanni Allievi, mużiċista kompożatur famuż, li f'ħin minnhom daħal f'marda serja u jgħid dan il-kliem fid-deżert li daħal fih. Tlift kollox. Tlift ix-xogħol, tlift ix-xahar, tlift iċ-ċertezzi tiegħi, iżda mhux it-taħma u rrieda li ngħix, u rrieda li nimmaġina għax it-tbatija fetħit li toroq ġodda.
moħbija, gratitudni għan-natura, gratitudni għall-imħabba li rċevejt u gratitudni għan-nies li bħali huma morda imma li jgħixu id-batija f'integrità kbira. Dan huwa verament id-deżert. Il-post fejn aħna rridu niffaċċjaw l-ikbar 3 realtajiet profondi fil-ħajja tagħna. Il-libido amandi, jiġifieri li ngħaddu mill-bżonn kbir li għandna aħna li nkunu maħbuba, mill-bżonn kbir li għandna aħna li nkunu ċentru, mill-bżonn kbir li għandna li ngħixu fuq l-aptit, il-Bibja ittina b'simbolu il-bniedem li ma jgħix biss bil-ħobs, il-ħobs hija l-instant gratification, il-malajr lissa, il-moment li jiena nagħmel biss dak li joġobni iktar milli dak li jiena għandi bżonn. Dan huwa l-ewwel realtà speċjalment fil-kultura tagħna. Il-bżonn li jiena ma nużax in-nies, il-bżonn li ma nimlix il-vojt ta' ħajti bis-sesswalità żbaljata, il-bżonn li jiena nitgħallem insaffi din ir-realtà li ngħaddi jiena mill-bżonnijiet primari għal valuri li l-bniedem ma jgħix biex jiekol, imma li l-bniedem jiekol biex jgħix. L-ċentralità tal-ħajja tiegħi tkun il-ħajja vera, il-ħajja fl-għażliet kollha tagħha. Ma ħanna t-tieni tentazzjoni, it-tieni idolu li kull wieħed irid jiffaċċja fil-ħajja tiegħu. Il-libido possidenti. Il-bżonn li s-sigurtà tiegħi tkun fuq dak li jiena għandi, fuq l-affarijiet, fuq il-flus, fuq id-ditta, fuq id-dar, fuq il-karozza. Il-bżonn kbir li l-medja il-ħin kollu tibbombardjana bija. Il-bżonn kbir li jiena dak li għandi aktar milli jiena dak li jien. U hawnhekk għandna r-realtà profonda li fil-Vanġelu issir l-iktar ħaġa importanti. Il-bniedem ma jgħix biss fuq din ir-realtà, speċjalment anka li nippossedi lil Alla, li nagħmel reliġjon, tempju, il-bżonnijiet tiegħi biex insalva li Malla jkolli relazzjoni ta' negozjar, ta' beħ, ta' ixtri u partat. Hawnhekk jiġi rrivelat lilna wiċċ ieħor li l-bniedem irid juża l-affarijiet, mhux iħalli l-affarijiet jużaw lilu. Li l-bniedem l-iktar ħaġa importanti mhijiex l-istruttura tar-reliġjon, imma l-iktar ħaġa importanti għal kull bniedem hija l-immaġni ġdida li tiġi rrivelata f'Alla. U l-aħħar tentazzjoni li kull wieħed minna għandu hija l-libido dominanti, il-bżonn li jiena nikkontrolla. Il-bżonn li jien inkun f'kontroll ta' nies ta' sitwazzjonijiet. Din hija l-libido ta' power. Il-filawtija, the laugh of self, li jien nikkontrolla ħajti, il-biża ħafna drabi iġġib kontroll, hija l-fiduċja biss li lilna toħodna f'toroq u direzzjonijiet oħra. Quddiem dan il-ħadd. U quddiem ir-randan li għadna kif nibdew, aħna niġu dejjem mogħtija għażla lil min tridu taqdu. Il-ħajja hija mibdija mill-vuċijiet li nisimgħu u mit-toroq li aħna naqbdu. Fejn hi qalbek? Fejn trid li qalbek tkun? Tirreżistix. Dan il-ħadd il-Knisja jekk trid tikber ħu responsabilità. Jekk trid tikber erġa' isma' il-kelma li qed tagħtina l-liturġija indem u emmen fil-Vanġelu. Metanoia, biddel il-mentalità, ħalli dan iż-żmien iqajmek mir-raqda. Ħalli d-deżert li hemm f'ħajtek, is-solitudni, il-mart, is-sitwazzjonijiet diffiċli, is-solitudni tar-relazzjonijiet infarka, il-feeling li tħossok waħdek, il-vizzji li ħafna drabi nidħlu fihom biex aħna nsolvu dan il-vojt li qisu ma jista' jimtela qatt. Ħalli dan l-ispazju ikellmek kif id-deżert kellem lil Ġesu ta' Nażaret u għamel inti wkoll il-pass li permezz tal-kelma ta' Alla tiskopri triq ġdida, tiskopri realtà oħra. Għamel il-pass inti wkoll li tikber, għax l-ikbar dunub li jista' jagħmel il-bniedem huwa li ma jikbirx.
tiqafx fid-deżert, imma ħalli dan id-deżert jixprunak għall-avventura vera li timxi wara l-mulej Ġesu li qed jistiednek lilek u lili biex nimxu waraj. Show me your face, Lord. Your power.